Fi programm imxandar fuq l-istazzjon Smash, il-pasture tar-River of Love, Dr Gordon John Manchè għal darb'oħra ħada għattabla ħabel kontra koppji tal-istess sess. Waqt il-programm huwa staqsa lin-nies lil min se jivvutaw u appella biex in-nies ma jivvutawx lil min mhux kontra li t-tfal jiġu adottati minn koppji omosessuali. Meta tiġi l-elezzjoni, inti min ħad ivvota? Il-nies għax huma l-partit li inti l-istess tad-demm tiegħek? Ikkonsidrajt x'jemmnu daw? Ikkonsidrajt meta tiġi l-elezzjoni xi jridu? Huma kompletament kontra l-abort? Huma kompletament kontra, pereżempju, it-tfal jiġu adottati minn koppji tal-istess sess? Għax Kristu huwa kontra dawk l-affarijiet. Manchè magħruf kemm huwa kontra li l-omosessuali jiżżewġu, kompla b'diskors kontra l-liġi ta' żwieġ indaqs. Qed nitkellem għall-Kristjani u nies li jagħmlu l-Alla u jħobbu lil Kristu. Huma kontra dawk il-prinċipji ta' żwieġijiet li Alla ma jridx u li huma kontra. Ta' nies tal-istess sess, Alla ma jridhomx l-affarijiet. Fil-waqt li kompla jisħaq li unjoni ċivili mod imma żwieġ bejn koppji tal-istess sess mod ieħor, ċertu kotba fl-iskejjel sejħilhom perversi għax juru familji differenti li għandna fis-soċjetà Maltija. Huma kontra li aħna nindottrinaw it-tfal bil-kotba perversi, mhux kollha, b'affarijiet li huma perversi l-tfal ta' 6 snin jew 7 snin. Jew nkella aktar u aktar għar li saru wkoll. Xi skola li suppost qed tissejjaħ tal-Knisja? Għalhekk anke fil-Knisja qed jirrenja l-Antikrist